F'Novembru tal-1997 Gvern Laburista kienet iħabbat wiċċu ma' problemi fil-Parlament. Dakinhar il-Partit Laburista kien laqqa konferenza ġenerali straordinarja fejn kien intalab vot ta' fiduċja fil-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista kien attakka b'mod qawwi ħafna lill-Partit Laburista minħabba li kien ħadin it-triq. Permezz tal-gazzetta tiegħu In-Nazzjon tal-20 ta' Novembru 1997, il-Partit Nazzjonalista kien qal li l-Konferenza Ġenerali Straordinarja għalkemm kienet ser tagħti vot ta' fiduċja lill-Gvern Laburista ma kienet se risolvi xejn mill-qagħda li kien jinsab fiha l-istess Gvern fil-Parlament. Il-kwistjoni kien saħaq il-Partit Nazzjonalista kienet waħda ta' nuqqas ta' maġġoranza fil-Parlament u din ma kienx ser tissewwa b'vot ta' fiduċja f'Konferenza Ġenerali. 5 tim wara, fil-25 ta' Novembru tal-1997, għal darb'oħra fin-Nazzjon, il-Partit Nazzjonalista kien raġa' saħaq illi ebda gvern ma jista' jmexxi billi jkollu l-appoġġ tal-partit għaliex il-partit jappoġġja lill-kap u lill-mexxejja tiegħu iżda ma jistax jappoġġja lill-gvern fil-Parlament. Fil-Parlament kien saħaq il-Partit Nazzjonalista 15-il sena ilu il-gvern imexxi biss bil-maġġoranza tad-deputati. Illum iffaċċjat b'sitwazzjoni fejn tilef il-maġġoranza fil-Parlament, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qed ikun huwa li qed isejjaħ Kunsill Ġenerali Straordinarju fejn qed jitlob vot ta' fiduċja fih innifsu biex ikun ikkonfermat kap tal-Partit Nazzjonalista. Iżda kif kien qal il-Partit Nazzjonalista stess 15-il sena ilu, fil-Parlament il-Gvern imexxi biss bil-maġġoranza tad-deputati.